nħeġġeġkom titilqux qabel ma nispiċċaw is-service. Wat 8:30 ħanibda daqsxejn iktar tard mis-soltu ovvjament, imma titilqux għax ħad idbirku ħafna. U l-lejla wkoll ħanitolbu għal fejqan, ħanitolbu għal dawk li għandhom bżonn miraklu, ħanitolbu għal dawk li għandhom bżonn breakthrough fil-ħajja tagħhom, ħanitolbu l-lejla għal dawk li forsi inti maħkum minn xi vizzju u x'inhu jekk hux droga u sigaretti u pornografija x'inhi. Jekk hemm problema ħanitolbu għalik il-lejla. Ipprepara ruħek u lesti qalbek ħadd irċievi dak il-muli għandu għalik. Kulħadd jabbat il-Bibja f'idejek u jgħid wara jessa stess. Din hija l-kelma t'Alla. Nemmina minn Ġenesi sal-Apokalissi. Niddikjara li jien għandi dak kollu li l-Bibja tgħid li jien għandi. Jien kapaċi dak kollu li l-Bibja tgħid li jien kapaċi u jien dak kollu li l-Bibja tgħid li jien. Missier qaddis jien għales nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek. U naf li qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar għall-glorja tiegħek missier. Grazzi tal-kelma tiegħek, grazzi tad-dem qaddis tiegħek, grazzi tal-Ispiritu Santu mole qaddis, ittrasformani u nfadili ħsibijiet u qalbi. Fissem Ġesu Kristu. Halleluja. Amen. Gloria lilek mulej. Thank you, Lord. Morru fi ktib tal-ewwel Pietru fit-Testament il-ġdid. Thank you, Jesus. U anka fil-ktib tal-Lut kapitlu 9. Lut, Hebrews. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ħanibda l-ewwel Pietru. Illum ħanitkellem fuq id-dem ta' Ġesu Kristu. Reċenti kien hemm min qal li pastor ilek ma titkellem fuq id-dem ta' Kristu. Hawnhekk aħna noffru kors sħiħ fuq id-dem ta' Kristu. Infatti ħanibda milli ngħid dal-statement. Jekk inti ma tifhimx il-patt li aħna għandna malla permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu, din il-Bibja mill-inqas ħankun ġenerus. 50% tat-tifsiri tagħha m'intom x'ħad tifhimhom. Da biex ma ngħidlekx kważi kollox. Għar-raġuni din il-Bibja aħna nsejħula patt antik u patt ġdid. Sew il-patt tal-antik u sew il-patt ġdid huma tnej patti tad-dem. Allura dan il-ktib mhux biss huwa covenant, it's a blood covenant book. Huwa patt huwa ktib tal-patt tad-dem. Jew pattijiet tad-dem. Ovvjament l-aħħar l-ola l-aktar b'saħħtu, l-iktar qawwi huwa l-aħħar patt huwa d-dem il-patt tad-dem ta' Kristu Ġesu. Imma biex inti tifhem il-Bibja li ovvjament biex m'intix ħad tifhem kollox il-lejla żgur, imma please għamel ilek innifsek pjaċir għal omrok Kristjan, studja patt, study covenant. Għax kull covenant, kull patt, u patt mhux kontratt, patt huwa rabta li ma tinħal qatt. Sewwa hemm pattijiet li jagħmluh il-bnedmin u dak li il-patt li jagħmel Alla ma jinħal qatt. Però il-lejla l-messaġġ huwa fuq il-patt tad-dem, jew nkella fuq id-dem ta' Kristu. U jekk kelli nagħtih isem, dan l-isem ikun hekk. Id-dem ta' Kristu biddel kollox. Id-dem ta' Ġesu Kristu ibiddel kollox, jew biddel kollox. Għajda kif trid. The blood of Jesus Christ changes everything. Changes everything. Qabel ma jidħlu f'xi skritturi, u nħeġġitkom biex intom anke jekk ma tarawhomx issa ikdbuhom ħalli tmorru timmeditawhom id-dar. Ovvjament jiena meta nagħmel xi ħaġa xi lezzjoni bħal di, irid niskwizja ħafna informazzjoni f'sija, għax bejn wieħed u ieħor il-messaġġ ikun sija. Imma ħanibda biex ngħid hekk. Ħanagħmilkom 5 mistoqsijiet li l-lejla blajna tal-Ispiritu Santu u l-kelma talla ħanippruvaw nirrispondu. Nagħtu risposta għalihom. Number 1, x'inhu huwa d-dem ta' Kristu? Għaliex huwa speċjali d-dem ta' Kristu?
X'għandu speċjali d-dem ta' Kristu? Kif id-dem ta' Kristu ibiddel kif jarak Alla? Id-dem ta' Kristu ibiddel kif Alla llum iħares lejk. Hawnhekk għandna brother il-ġimgħa l-oħra saqsini qalli imma Alla tat-Testament tal-Qadim kien iktar ħarex mit-Testament il-Ġdid. Kemm hawn minnkom jew għadkom taħsbu hekk, jew kontu taħsbu hekk, olidejkom, dawk li kontu taħsbu hekk, jiena wieħed minnhom. Kemm hawn minnkom għadkom taħsbu hekk li Alla tat-Testament tal-Qadim huwa jew kien iktar ħarex olidej. Jiġifieri hawn bosta. Infatti ħafna nies intaqa' magħhom jaħsbu jew għandhom l-impressjoni bħalma kelli l-impressjoni jiena sakemm bdejt nistudja li Alla tat-Testament il-Qadim huwa aktar ħarex mit-Testament il-Ġdid. U hemm raġun. Huwa l-istess Alla. Tistudja biex tifhemu għaliex huwa l-istess Alla, però lejla naħseb bl-għajnuna Alla ħanifhmu għaliex jidher iktar ħarex. Taf għaliex jidher iktar ħarex? Ħanidkom l-ewwel biċċa tar-risposta lejla. Tidnejdilkom għaliex fit-Testament il-Qadim Alla iktar ħarex? Għax kien jimxi bil-ġustizzja. Kien itik eżatt dak li ħaqek. Taf illum għaliex Alla ma jidhirx għasek ħarex? Għax dak li ħaqek ħadu Kristu. Aħrax. Mhux ħarex, aħrax. L-aħrax tal-melliħa. Mela jidher iktar aħrax għax kien ġust. Inti jekk taf li inti għandek it-tort u ħajtelak il-qorti tmur bil-konfidenza? Qudiem il-mħallef jew tmur imwerwer għax taf li ħajtik dak li ħaqek. Imma kulħadd jixtieq meta taf li għandek ir-raġun li meta jkollok xi każ u l-qorti inti tieħu dak li ħaqek meta għandek ir-raġun. Imma aħna bħala midembin ħadd m'għandu raġun, kulħadd għandu t-tort. U għalhekk inti fit-Testament tal-Qadim kont tieħu eżattament dak li ħaqek. Imma x'kien ġust. Allura se fit-Testament il-Ġdid m'għadux ġust Alla? Għadu ġust. Għadu eżattament jagħtik dak li ħaqek. Bid-differenza li Ġesu ħa dak li ħaqek. Sew dak li għamilt il-bieraħ, illum u għada ħadu bil-qudiem. Għalhekk huwa Salvatur etern. Allura issa Alla jimxi miegħek fit-Testament il-Ġdid mhux b'dak li ħaqek, imma b'dak li ħaqqu Kristu. Għamodu għazew di. Illum Alla jimxi miegħi u miegħek b'dak li ħaqqu Ġesu. X'ħaqqu Ġesu? Barkit. Ġiet. Ena. Għax Ġesu m'għamel qatt xejn ħażin. Allura meta Alla jħares lejk illum fi Kristu, iħares lejk daqs li kieku iħares lejk Kristu. U meta 2000 sena ilu ħares lejk Kristu, il-Bibja tgħidlek ħafuqu id-dnub tagħna, il-mart tagħna, id-dejn tagħna, mela Alla lej Ġesu Kristu 2000 sena ilu taf kif ħares ħaqqu l-mewt. ħaqqu jiġi ġudikat. Ħaqqu jiġi mifrut u maqtuħ minn Alla. Dak kien ġust. Sewwa li Ġesu ħaq dak li ħaq lilek u lili. Imma llum inti u jiena qed ingawdu minn dak li ħaqqu għal Kristu. Hemmhekk fejn il-ġustizzja t'Alla tiltaqa' mal-imħabba t'Alla. Is-salib. Is-salib huwa l-punt. Bl-Ingliż ftit ilhom għamiltilkom messaġġ ismu The cross is the axis of eternity. Is-salib huwa iċ-ċentru l-aċċess tal-eternità fuqu l-eternità tbidlet. Għalhekk inti mingħajr Kristu tieħu meta inti tirċievi l-Ġesu Kristu tieħu dak li ma ħaqekx. Ħadd minna ma ħaqna l-ġenna. Kemm minnkom tħossok tant tajjeb li inti tixtieq li ħaqek il-ġenna. Għax ħadd iħossu tant tajjeb, qatt ma żbalja, qatt ma ardineb,
Tant inti tajjeb li ħatmur t-poppa sidrek qoddim il-mulej tgħidlhom jiena żgur għall-ġenna tant jiena tajjeb. Jgħidlek iva tajjeb għall-ħruq. Go to hell. Meta aħna nkantaw Amazing Grace, do you know why we sing Amazing Grace? Because it's truly amazing. U l-grazzja ġiet fuqna minħabba d-dem ta' Kristu. Għalhekk Alla wara grazzja miegħu miegħek. Tinsix li Alla huwa perfett, huwa bilanċjat. Perfett fil-qdusija, perfett fil-ġudizzju, perfett fis-sewwa, perfett fl-imħabba, perfett fil-ħniena, perfett f'kollox, allura kif jista' tkun perfett f'ġudizzju, perfett fl-imħabba u tnejn iridu jibbiġu bilanċjati? Jissejjaħ id-dem ta' Kristu. Halleluja. Mela, id-dem ta' Kristu iġiel lill-Alla, jagħmel lill-Alla jħares lejk differenti. Id-dem ta' Kristu iġi għallilek tħares lejn Alla differenti. Id-dem ta' Kristu iġi għallilek tħares lejk innifsek differenti. U l-aħħar waħda, id-dem ta' Kristu ibiddel kif inti tħares lejn ħadd ieħor differenti. 5. Għaliex id-dem ta' Kristu huwa daqshekk importanti. Għaliex id-dem ta' Kristu ibiddel Alla kif iħares lejk. Għaliex id-dem ta' Kristu ibiddel lilek kif inti tħares lejn Alla. Ħa ngħidilkom ħiel wieħed. Kemm minnkom Ġesu Kristu għamiltu s-sit u s-Salvatur tiegħek? Oli dejk. Il-fatt li inti għamiltek, Alla llum sar missierek. Dawk minnkom li għadkom ma għamiltux il-Ġesu s-sit u s-Salvatur tiegħek, Alla għadu l-għadu tiegħek. Mhuwiex missierek u ma tistax issejjaħlu missier. Għax inti m'intix ibnu. Għax iskrittura tajt Ġwanni 1:12 lil dawk li aċċettaw il-Ġesu Kristu bħala s-sit u s-Salvatur tagħhom lilhom bisthom is-seta u d-dritt li jsiru mhux li jsiru għax ma kontux bħalma jien ma kontx. Isiru iwlied Alla. Kemm minnkom taħsbu li kulħadd huwa wlied Alla? Kolla taħsbu qabel jiena kont kelli l-impressjoni li d-dinja kollha jew wlied Alla. No. Infatti hawn ħafna jippritkaw minn fuq pulpti, ministri differenti, assisin, pastors differenti jsejħilhom li trid, jgħidu li mhux kulħadd wlied Alla li mhuwiex ta'. Wlied Alla issir għalhekk trid titwieled mill-ġdid. Jekk tirreġetta lil Kristu Ġesu bħala l-unika Salvatur u tama ta' ħajtek, int Alla huwa l-għadu tiegħek u ħadd iffaċċjah bħala l-imħallef u ħajtik dak li ħaqek, għalhekk ikollok mill-infern. Meta aċċettajt il-Ġesu Kristu, Ġesu daħal għalik quddiem Alla, dak li ħaqek ħadu u inti tmur il-ġenna. Għal dawk li għadkom it-taħsbuha ta' tċettawx il-Ġesu Kristu, m'għandkomx ħaġla. Take your time. Mela, ħamorru fl-ewwel Pietru kapitlu 1. Min vers 18. Grazzi mulej. Ejlu Spiritu Santu kellimni, għatini revelazzjoni u iftaħ li l-għajnejn ta' qalbi. Kunu għafu li intom kontu mifdija mill-ħajja ta'kom firħa
li ħadtu minn missirijietkom mhux b'xi ħaġa li tintemm. Kulħadd jgħidha, mhux xi ħaġa li tintemm. Jiġifieri mhux xi ħaġa temporanja. Mela ġejtu mifdija mhux b'xi ħaġa li tiskadi. Għandha żmien stipulat fuqha. Imma ġejtu bifdija b'xi ħaġa mela x'inhu l-opposta li tiskadi? Temporanja, x'inhu l-oppost? Permanenti. Etern. Infinit. Għal dejjem. Mela, intom ġejtu mifdija mhux b'xi ħaġa li tintemm bħal ma huwa fid-da jew id-deb, imma bid-demm mażis ta' Kristu kontu mifdija li kien bħal ħaruf bla għajb u bla tebba. Mela għaliex huwa speċjali id-demm ta' Kristu? One. Id-demm ta' Kristu huwa etern. Għalhekk illum aħna meta rroxxu d-demm ta' Ġesu Kristu, jew bl-Ingliż ngħid, jew bil-Malti tista' tgħid jiena napplika d-demm ta' Kristu fuqi, jiena napplika d-demm ta' Kristu fuq moħħi, jiena napplika d-demm ta' Kristu fuq id-dar tiegħi. Inti tkun qed tirrilisja l-qawwa tad-demm ta' Kristu bl-istqarrija tal-fidi tiegħek. Bl-Ingliż aħna ngħidu I plead the blood of Jesus Christ over my mind, over my house, over my car, over my children. X'qed tagħmel inti? L-istqarrija tal-fidi tiegħek fid-demm qed tirrisja d-demm li għadu qawwi sal-lum etern ma jispiċċa mill-qawwa tiegħu għad. Halleluja, d-demm ta' Kristu dak il-ħin inti tirrisjah. Halleluja. Gloria. Mela d-demm ta' Kristu huwa etern. Xiktar. Huwa bla ebda għajb jew tebba. Id-demm ta' Kristu huwa mingħajr dnub. Id-demm tiegħi u tiegħek ma jistax jifdini. Jekk xi saħħar jew xi wieħed tal-okkult jew dawk li jagħmlu xamans ġieli jaqtaw id-demm biex jagħmlu l-pattijiet. Id-demm ta' dawk ma jistax jifdik mid-dnub mix-xitan. Meta jagħmlu xi sagrifiċi tal-annimali, jaqtaw id-demm tal-annimali ta' xi fnik jew oġġiela, dak id-demm għal xejn. Jew nkella id-demm ta' xi persuna aħna nsejqula qaddis. Għal xejn. Id-demm tal-ebda qaddis, tal-ebda qaddisa, tal-ebda patruna ma tista' tifdik. Id-demm biss tal-riżjeb li ben Alla Ġesu Kristu għax fil-vini tiegħu kien għaddej id-demm qaddis Alla bla tebba u etern. Halleluja. Dak huwa d-demm ta' Kristu aħwa. Għalhekk id-demm huwa pur. Mingħajr dnub. U mingħajr dnub jiġifieri mhux tal-li biss tal-li Ġesu qatt ma dineb, imma mingħajr id-dnub oriġinali tan-nisel jgħidulu. Mingħajr id-dnub tan-nisel Ġesu ma kellux għalfejn jindemm minn xi dnub. Ma kellux xi darba bżonn jindemm mid-dnub tan-nisel ta' Adam u Eva. Ġesu id-demm tiegħu kien righteous sewwa bil-Malti kien perfett. Ma kellux fih it-teba tad-dnub oriġinali. Kien demm divin. Demm divin. L-ewwel Ġwanni 3:5. Għalhekk niftakar ħanejdilkom issa x'inkella forsi ninsa. Però niftakar il-mulej kien kellimni żewġ affarijiet fuq id-demm ta' Kristu. Number 1, kemm minnkom dinibtu llum? Jaqgħad ta' midimba. Kollha kemm aħna nidimbu. Għax jekk ma tidimx fil-aġir, tista' tidneb fil-ħsieb. Ara kemm jiena u inti verament desperately we need Jesus. Qatt ma tista' tgħid ħankun tajjeb jien, inti qatt ma tista' tkun tajjeb. Inti m'għandekx fik l-abilità li tista' tkun tajjeb. M'għandekx l-abilità, jiena fija m'għandix l-abilità nkun tajjeb. Jiena l-iktar ħaġa faċli fil-ħajja tiegħi huwa nagħmel il-ħażen u nagħmel dnub. Dak l-iktar ħaġa faċli. Kemm minnkom issibuh faċli biex tagħmel dnub? U ssibuha battalja biex tagħmel is-sewwa l-Alla. U bil-grazzi tal-Alla jirnexxilek tagħmel is-sewwa, għax il-grazzi tal-Alla taħdem fuqek.
Imma taf li inti waħdek ma tistax tagħmel sewwa. Jiena u inti kull rispett lejk ta' tista' tuħu kamel darba xawar kuljum, imma ħmiġ. Ħadd ma joffendi ruħu qed jiena number one. Jiena ħmiġ. Mela Kristu ħmiġ. Tista' tgħidli kemm inti gustus, tista' tgħidli kemm inti pulit, tista' tgħidli kemm inti smart, Alla minn nhar id-dem ta' Kristu ħmiġ jarani lili. Ara kemm jiena u inti verament għandna bżonn id-dem ta' Kristu. U minn nhar id-dem ta' Kristu m'għandniex tama aħwa. Għalhekk Muhammad ma jista' jsalva lil ħadd. Għax jekk kienx jew kien li jiena nemmen ma kien profeta tal-Alla xejn, imma jnamlu mod kien, imma xorta waħda. Il-profeti ma salvaw qatt lil ħadd. Il-profeti l-ebda wieħed minnhom miet xi darba biex jifdi xi ħadd. Sewwa, Budda jista' jsalva lil ħadd? Le. Jeżisti jew ma jeżistix, kien veru jew mhux ma kienx veru. Ja, daw il-mexxejja kollha nsemmihom lek wieħed minnhom. Wieħed wieħed, Confucius, Taoism, aħru xmata. Il-qaddisin kollha. Made in Rome, made in America, made in Malta. Doesn't matter. Lebda wieħed minnhom, anzi tidnejlek iktar ħar. Aqbad id-dem tagħhom kollha. U laqqas is-salva ruħ waħda. U aqbad qatra waħda ta' Kristu u s-salva d-dinja kollha. Hallelujah! Thank you Jesus. Għax id-dem ta' Kristu biss huwa etern, bla dnub, bla teba, bla għajb, pur. L-imħabba tal-Alla tgħaddi mid-dem ta' Kristu. Darba, il-mulej kien għalli magnify the blood, għalli joll id-dem ta' Kristu. U jina u inti faċli nizbaljaw. U ħafna drabi, meta tizbalja tħossok ħażin. U jek tħossok ħażin sinjal tajjeb. Għaxak l-Spiritu tal-Alla jaħdem fik. Jek tħossok tajjeb qed tagħmel ħażin għadek laqqa saraftu l-Kristu, inta qax xammejtu. Anyway, meta tizbalja u tħossok ħażin dak tajjeb l-Spiritu Santu tikkonvinċik. Ma niftakar ġieli tizbalja fuq xi ħaġa u tħossok verament maħmux, tħossok ħażin imtaqqal. U niftakar mulej għalli magnify the blood all id-dem. Konna għadna noqgħod id-dar l-oħra u niftakar ġitni ton f'moħħi xi darba kantawa brother. Konna nkantawa qabel. U bdejt nisma' I have been washed by the blood of Jesus. I have been washed by the blood of Jesus. I have been washed by the blood of Jesus. Is the cleansing blood of God. It's the blood of God, people. U bil-Malti wkoll. Imma u niftakar darba kont għamilt xi ċuċċata minn dawk ta' Ala Gordon. U niftakar diġi li nħobb ngħidha dit-talb, din nħobba ngħidha din istorja għax vera tqawwik fil-fidi għax isimgħuni aħwa. Taf kemm taf Bibja, jużak kemm jużak Alla, faċli nibdew naħsbu li Alla tjużani għax jien qed ngħix ħajja qaddisa. Issa dak ma jfissirx li qed jirruħak għad-dnub tal-anqas. Tmur l-esprem ieħor. Imma niftakar darba konti jataw, konna nitolbu għaw. U daqqa waħda, kien hemm waħda mara mxajtna bdiet timmanifesta x-xitan. Bis-serjetà, ġifieri li ġraw hawnhekk jekk xi ħadd jiġi li jekk tħabbix għażek hemmhekk kalma is the normal thing in the kingdom. U bdiet timmanifesta x-xitan. U jiena kont hawnhekk u l-ġurnata qabel jew hekk kont żbaljajt ma nafx eżatt x'għamilt imma naf li bdejt inħoss nimtaqqal ħafna. U dija wara twerżaq u tajjat u qed nisma' siġġiet itiru l-ewwel hemm jien. U l-għadu ġi fesfisli. U għalli, tiġiġ tgħidli li ħadd mur titlob għalija int, meta wara dak li għamilt.
Minn dil-widna smajt il-dak il-vuċi jgħid li jgħid. Però f'din il-widna mbagħad smajt il-vuċi tal-mulej. Ibni, magnify the blood. All id-dem ta' Kristu. Għax mem lebda dnub li d-dem ta' Kristu ma ħasibx fuq. Għamil xamil dnub. Għalhekk il-Bibja għandek nies kriminali, nies dajja, nies qattila, nies ħallelin jiltaqgħu ma' Kristu u jiġu trasformati. Għaliex, għax fid-dem ta' Kristu hemm il-qawwa tal-ħajja tal-Alla. U kif smajt dik il-vuċi tal-Ispiritu Santu jgħidli ibni all id-dem ta' Kristu. Inqum bħal il-jun ġovija, nħobb ngħidha ma ħafna minnkom qatt ma smajtuha, u naqbad il-din it-tfajla, din il-marra naqbadha wiċċa hekk, u nħares f'għajnejha, aqbad għajdejja m'għajnejha hekk. U kif ħarist f'għajnejha, di tibda twerżaq, tajjat u jisarat xi ħaġa hekk u għamlet hekk. U waqgħet mal-art u forsi 30 seconds, 60 seconds, nħelset kompletament. Ħareġ ix-xitan minn ġofija. Wara ftit ġiet tgħid li pastor. Tgħid li sorry ta' li għajjat għal klima mhux jiena dak il-ħin kont, għax meta spiritu jimmanifesta jieħu over il-persuna. Għalhekk jimmanifestax jibda jieħu għal kli mhux lilek rajt. Għal kli rajt il-Kristu. U li dik inkoraġġitni ħafna. Għax jien kont naf li jiena Gordon, bis-saħħa ta' Gordon ma kontx denju. Imma meta ftakart li jien imsejjaħ bil-grazzja tal-Alla u s-saħħa u l-qawwa li jien għandi mhux għax Gordon huwa tajjeb imma x'hemm id-dim ta' Kristu. U l-konfidenza tiegħek u l-qawwa tiegħek taf meta tiġi minn qawwa ta' Kristu m'għandekx dubju llum ħajaħdem. Ara meta inti tibda tieħu l-konfidenza kemm jiena tajjeb għax illum somt, jew għax illum għamil klezzjat nitlob. Issa sum u itlob. Imma l-konfidenza tiegħek qatt mija f'kemm inti tajjeb inti u f'kemm tagħmel int, il-konfidenza tiegħek hija dejjem fid-dem ta' Kristu. Halleluja. Gloria al mulej. Gloria l Ġesu. Fl-ewwel Ġwanni 3, vers 5 tajtek. U intom tafu li Ġesu der biex ineħħi id-dnubiet u li ma hemm ebda dnub fih. Għalhekk id-dem ta' Kristu huwa daqshekk qawwi jaħwa għax m'hemm l-ebda dnub fih. M'hemm l-ebda mewt fih. Fid-dem tiegħi u tiegħek hemm il-mewt. U għalhekk qed immutu. Infatti fil-veru sens tal-kelma, il-mument li titwieled inti tibda tmut. Meta titwieled minn ġdid tibda tgħix. Għax id-dem ta' Kristu fih il-ħajja tal-Alla. Morru fi ktib ta' Efesin 2. Lejla ħajkun hawn bosta nies li jfiqu. ħajkun hawn nies li ħajnħelsu minn saħtiet, minn mart. Efesin 2. Jekk tiġdu tistudjaw fuq id-dem ta' Kristu, hemm ktieb hemmhekk hemm kotba fuq id-dem ta' Kristu fil-librerija, inħeġġiġkom tinvestu fihom. Efesin 2. Vers 13. Imma issa fi Kristu Ġesu, intom li darba kontu l-bot, issa tqarribtu bis-saħħa ta' Kristu. Fil-ktib ta' Efesin kapitlu 2, vers 1 ismawha. Intom li kontu mejtin fid-nubietkom, uħtijietkom, li fihom darba mxejtu skont is-xejra ta' din id-dinja,
skont il-kap tas-salna tal-ajru tal-Ispirtu li bħalissa qiegħed jaħdem biss f'dawk li ma jisimgħux. Aħna wkoll għexna darba marqa fil-passjonijiet ta' ġisimna, konna nagħmlu l-opri tar-rida tal-ġisem u l-femiet tagħna, konna minna nfusna wlit il-korla, ma konniex wlit tal-lamela, konna wlit il-korla. Bħal pija tal-bnedmin, minna l-pija tal-bnedmin huma wlit il-korla. Immalla, għani fil-ħnina tiegħu kulħadd jgħid għani fil-ħnina. Ejlu mulej grazzi tal-li jint ħennejt għalija. Bis-saħħa tal-imħabba kbira li bija ħabna. Meta aħna konna mejta minħabba fid-nubitna tana ħajja ġdida fl-imkien ma' Kristu. Għax bi-grazzja intom salvi. Kif Alla jarak illum minħabba d-dem ta' Kristu? Kif jarak Alla lilek? Kemm hawn minnkom ġieli kolkom dubji imma l-inta għadek tħobbni? Kemm hawn minnkom ġieli saqsuha din mistoqsija? Imma l-inti għadek tħares lejja bħala ibnek. Imma l-inti għadek imma li vera ma tlaqtnix. Imma dak id-dnub jew nkella dak il-ħsara li għamilt jew dak l-iżball li għamilt ma vera mulej għadek miegħi. U daw id-dubji jiġu lil kulħadd. Jiġu lil kulħadd. Imma minħabba d-dem ta' Kristu, ħanetikom xi ħaġa ħanejdilkom xi ħaġa li verament tatini ħafna serħan. Nisimgħu nisir. Fil-ktib tal-Lut kapitlu 9, nispera li naqrawha, ikonna ċans naqrawha, u anka dak li rajna fl-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 18, id-dem ta' Kristu huwa etern. Fl-ewwel Timotju kapitlu 1, il-Bibja tgħidlek li Ġesu Kristu huwa Salvatur etern. Jiġifieri huwa Salvatur il-bieraħ, illum u għal dejjem. Ħajdilkom xi ħaġa li jenitni ħafna. Etern tfisser li Alla mhux biss ra l-passat tiegħek, mhux biss ra l-preżent tiegħek, imma anke ra għada tiegħek. Anke s-sena d-dieħla ra. U diġà kien jaf, minn issa l-mulej diġà jaf il-frejjeġ kollha li se tagħmel. U minn issa diġà provda għalihom, minn issa diġà għallek dawk id-nubiet kollha huma maħfura. Ma nissa m'għandix għalfejn xejn iktar Number 1 fi skrittura taf xejn Ġesu, kull meta titolbu lill-Missier xi tolbuh. Aħfrinna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min ħati għalejna. Sewwa. Allura għandi bżonn inqerf jew nkella ħanidu jekk aħna Maltin imkondorrin immorru Knisja Kattolika, immorru nqerru anċi qasis u b'kull rispett lej kulħadd ħadd ma joħolih ma fil-Bibja ma tara rar imkien. L-unika żewġ tipi ta' rar fil-Bibja huwa daw. Il-Bibja tgħidlek jekk inti utila lejn il-mulej lejn toffri l-offerta tiegħek u hemmhekk tiftakar li hu għandu xi ħaġa kontra tiegħek. X'tgħidlek Mattew kapitlu 5 24 sa 26. Tgħidlek ħalli l-offerta tiegħek hemm, l-ewwel mur irranġa magħhom u mbagħad ejja l-offerta tiegħek. Mela x'għandek tagħmel jekk inti tnibt kontra l-pastor jew kontra t-sija jew kontra l-kuġina jew kontra dak li hemm jew warajk quddiemek u nutri murt tgħid lilu storja jaħfilli. It-tieni, il-mulej jgħidlek jekk inti tnibt kontra Alla jgħidlek Ġesu. Tiftakar iċ-ċenturjun qallu Alla ma jisħolokx li inti tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Kull m'għandek tagħmel kelma waħda u l-qadej tiegħi jkun ifejja. Ħafna nsara Maltin taf xi żewwa dik tqarbin. Qabel ma jitqarbnu, xaf xi jgħidu? Mulej ma jisħolokx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għejd biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Għadek kif għamilt tiqrar. U laqqas jindunaw li għadhom kif erru. Hello! Xaħat naħseb għadu kif xellu ċallin. Sawa? Mela. Allura, x'namlu? Meta jiena u inti nisbalja, ħantikom eżempju. Kulħadd jgħid patta d-dem. Etern.
ma jispiċċa qatt. Ġesu għalem patti ħolla ma jispiċċa qatt. Għaw xaħat jaf xinu? Il-patt ta' żwieġ. Dawk li jżewġu falla fi Kristu. Issa meta jispiċċaw qatt, hemm differenza bejn qatt ta' żwieġ u qatt talla. Qatt ta' żwieġ huwa sakemm tmut. U l-patt talla għadhen anke fil-ġenna tibqa' deħel bih. Sewwa? Mela jiena u Marti ġieli darba ikonna x'ngħidu. Ma tantx, imma xi darba jkollna xi ngħidu. Grazzi mulej kemm tobdini. Kull ma ngħidilha tagħmlu. Halleluja. U verament ma nsib xejn fija, grazzi mulej għallis, halleluja. Bħalissa qed nitkellem Brumani kapitlu 4 vers 17 insejħ dak li mhuwiex daqs li kieku hu. U insomma, u ovvjament, dak il-ħin, il-patta duhem. Amen? Duhem jew mhux hemm? Dik hemm. U dak hemm. Mela il-patta duhem issa. Aħna li żewġna fi Kristu tnejn aħna. Aħna konna nafu xejn nagħmlu, preparazzjoni kellna bl-abbundanza. Konna nafu x'inhu tgħid il-kelma u jiena u Marti ma niskuża żgur. Tifhem? Jiena imwekka bija għal-omri. U jiena imwekka bija għal-omra. Halleluja. Imwekkin b'xuxin. Halleluja. U nukli kien prova nħares lej modell ieħor dal-modell hemm. Naf li joħorġu modelli ġodda kull sena ma dal-modell għandi. Halleluja. Brothers, dak il-modell għandek. Insomma, anyway. Ngassal mulej għal-mara li għandi għax minn lat serju ġili għattilkom di. Ma nafx li ma mara, apparti jien, imma tiħu paċenzja da kollu anka bil-ministeru bis. Ġifiri, ma nafx verament. U ħana tikom daqxej parantasi daqxej fizmi meta jina kontent namel dating, ma daċqasam xej ma d-dam ta' Kristu damma just between us two. Imma meta kont għadni jina għed nfittex il-mara ta' ħajti, mux il-mara ti għaj dal-lum ma kienieċ għadha fl-istampa. Kont għed nfittex il-mara li jina ħaw fil-ħanku maħħa, ġivi u għamil xi dejt, kelli xi klida dates differenti. Sawa. U le, kien hemm disa li rridu nibdew għallhom li għallhom li jina raġel tagħhom xi disa minn. Insomma, le, kellhom viżjoni u bdew jikklejmjawni. Ħasbuni xi skrittura mill-Bibja, I claim God. Insomma, anyway, apparti minn hekk għax speċjali fija żejjed. Imma niftakar bis-serjetà ġifieri intqajt ma' nisa Talla, nisa li huma vera Talla, u li setgħu kienu jkunu kandidati ta' nisa Talla, ma' raġel Talla u setgħu jiżżewġu. Imma meta kont inkellem fuq il-Ministeru, letteralment, kienu jitgerxu jaħarbu. Għax waħda minnhom kienet għajkli jina żgur m'għandix sajħa biex nħendili dak il-Ministeru. Tifhem ġifieri ovvjament, ġifieri meta l-mara ntqajt mal-mara tiegħi, kellha tidħol mhux għal Gordon biss, imma għal dak Gordon li għamel, dak kollu li Gordon li għandu bil-pakket kollox, ġifieri verament kellha tkun il-Marjella. Tifhem? Ġifieri qal u grazzi mulej. Halleluja. Imma verament għal dawk li intom qed tfittxu l-mara jew raġel ta' ħajtkom tiżżewġux qabel ma tkun taf żgur mill-mulej li din hija l-mara ta' ħajtek. U li din huwa r-raġel ta' ħajtek. Għal dawk li intom Kristjani, għal dawk li intom iġiżżewġin, issa dik li għandek hija l-mara ta' ħajtek. Dak li għandek huwa r-raġel ta' ħajtek. La int issa miżżewweġ. Imma dawk li għadkom single, do a lot of homework. A lot. Għax once you're in. Amen? Bħala Kristjani. Nitkellmu aħna. Ora, anyway, imma għalix semmejtilkom il-mara tiegħi. Għax il-pattana, l-argument ta' bejnietna ma jkissirx il-patt, jistrejnja r-relazzjoni. X'jiġri bejni u bejn il-mulej meta jiena nidneb, għax Alla qatt ma jidneb kontra tiegħi, dejjem jiena nidneb kontra tiegħu. Ir-relazzjoni ma taqafx, imma xirka tiġi strejnjata, tiġi skomda.
Il-mara tiegħi jiena miżżewweġ nibqa' magħha, imma jekk ikolli xi ngħid magħha ma tantx inħossni komdu dik il-ħin, imma xorta għadni miżżewweġ anke jekk ma nħossnix. U Alla xorta għadu mis-Sirja anke jekk ma nħossix, u jiena xorta għadni ibnu anke jekk jien ma nħossix għax il-patt ma jitbiddel qatt. Il-ħass jitbiddel għalhekk tittiklu frisk kuljum. Amen. Alleluja, anyway. Alleluja. Mela, Alla madux jarak l-istess minħabba dnub, issa minħabba madux jarak fi dnub, issa minħabba d-dem ta' Kristu, fej qabel kien jarak mitluf, issa jarak salvat. Fej qabel kien jarak midneb, issa jarak qaddis. Fejn qabel kien jarak ħażin, issa jarak ġust. Fejn qabel kien jarak bid-deba, issa jarak pur. Fejn qabel kien jgħidlek li inti l-għadu tiegħi għadna kif rajniha f'Esin 2, issa jgħidlek li inti l-ħabib tiegħi. Fejn qabel kien jgħid li inti midneb, issa jgħidlek int qaddis. Halleluja. Issa wkoll l-ewwel f'Timotju tgħidilna huwa wkoll jarak parti minnu nnifsu. Qabel inti kont maqtuħ minn Alla, issa sejt ħaġa minn Alla. Issa jarak bħala l-familja tiegħu. Issa wkoll jarak bħala ibnu u bintu għażiża. Meta toqgħodu taħsbu għal dawk li intkom għandkom it-tfal, morru fl-ewwel Ġwanni 3. Meta jiena t-tfal tiegħi jidimbu, jew jiżbaljaw kontra tiegħi, jew ma jobdunix, anka jew lili jew il-marti jgħidu li irrid papa ieħor jew irrid mami oħra. Mur fuq il-monti wara tixxi għadha. Jew ma ntallira rakkandomx. Insomma, anyway. Imma inti number one, ma tiħux għalihom. Ma tiħux għalihom. Għax inti l-missier u inti l-om u inti taf aħjar għandek iktar maturità. Alla għalhekk il-mulej jgħidlek f'Luqa kapitlu 11 vers 13 jgħidlek intom il-mistriet li tafu tagħtu għotjiet tajba lil ulidkom kemm aktar il-missier tas-sema jagħti għotjiet tajba lil dawk li jtolbuh il-uliedu. Jiena u int ara ħanejlek ħaġa, jekk inti għandek l-uliedu tħobbhom, żgur din ħan iggarantilek Alla jħobb lilek iktar minn di qatt tista' tħobb il-uliedek. Issa ħanilkom ħaġa oħra, din jien ma nifhimix. Ma nifhimix. Jien ma nifhimix din. Din it-tip ta' mħabba tal-missier lejja minħabba d-dem ta' Kristu Sidi li huwa ibnu, din il-mħabba ma nifhimix. Naċċetta, ġieli nħossa, ġieli esperjenzajta, ġieli rajt il-qawwa ta' dak id-dem jopera quddiem għajnejja, imma dan il-karawetta ma jifhmux kollu, Kif Alla jħobbni xorta? Jiġifieri jiena żbaljat, dnibt u xorta jħobbni. U meta lija. Darba l-oħra jiena kontetta x'Alla ma jħobbniex kif aħna, u veru, għax Alla jħobbok. Kif mhux kif inti? Kif hu jarak. Il-biċċa xogħol hija jkun ngħidilkom statement. Pereżempju, ħa naqralkom dil-passaġġ, isimgħu għadi. Number 1 għalina li aħna diġà għandna l-Kristu fil-ħajja tagħna. Vers 1, Ġwanni l-ewwel Ġwanni 3. Araw bliema għoża ħabbna l-missier tistgħu tissejħu li Alla u hekk tassew aħna għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis issa aħna u li Alla, kulħadd jgħid issa jien u li Alla. Mhux meta tmur il-ġenna, issa int a son or a daughter of God. Imma x'se nkunu l-qudiem mhuwiex irrevelat lilna, ma dan kollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu. Għax naraw kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Issa, ħanorikom fl-ewwel Ġwanni, hemmhekk għadna kif rajna li aħna nissejħu li Alla. Isejħilna wlied, meta inti ibnek jidneb kontra tiegħek jiżbalja, inti ma taqafx isejlu ibni. Once again, I'm telling you the truth, I still cannot understand it. I understand il-Malti nifmu daħħa u l-Ingliż nifmu, ma
kif Alla xorta jibqa' jħobbni lili u xorta jibqa' jsejħ li ibni. Infatti ħanejdukom ħaġa. L-istorja tal-Iben il-Ħali, smajtuha? Kemm minnkom qatt ma smajtu l-istorja tal-Iben il-Ħali? Kollha kemm intkom smajtuha? Meta l-Iben telaq mid-dar tal-missieru, missieru waqt li kien id-dar, qatt ma qal dak it-tifel li telaq issa sar għaddej jew issa eżeljajtu issa ċħattu. Il-Bibja tgħidlek ibni li hija telaq mid-dar. Xorta baqa' jgħid li għadni qed nistenna l-ibni lura. Fid-dnub inti, jiena u inti fid-dnub tiegħi qed nitneb u ma nistax nifhimha b'din il-karawetta. Alla xorta jibqa' jsejjaħli ibni. Minħabba xiex? Imħabba d-dem ta' Kristu, ftakru għadi. Mhux għax għamilt sagrifiċċji kbar il-bieraħ. Mhux għax jiena mort il-qudies, jew għax mort il-fellowship, jew għax mort is-service. Imħabba d-dem ta' Kristu. Għax il-moment li għada jien ħan iżbalja, I wish it's not true, imma I know it's true. Il-ħin li għad nisbalja, minħabba d-dem ta' Kristu xorta Alla jibqa' jsejjaħ li ibni. Imma għal dawk li forsi ma jmorrux tifmuna ħażin, ma rridx nidneb għaliex ma rridx inxekkel l-Ispiritu Santu, ma rridx innikket l-Ispiritu Alla, ma rridx inwaqġan il-qalb il-missier u ma rridx nagħti jett lid-demonju fuq ħajti. Għax id-dnub huwa aċċess għad-demonju f'ħajtek. Għaliex? Dak li Ben il-Ħali x'għamel? Meta kien f'dar missieru, kien ibnu. Meta kien qed jaqgħad mal-ħnieżer, kien ibnu. Ma meta kien f'dar missieru, kien libes l-ilbies irjali. Meta kien barra mid-dar tal-missieru, kien qed jaqgħad mal-qżieqes. Xorta baqa' ibnu, imma riħa ta' ħanżir. Qed tifhmu? Allura il-biċċa kbira tad-dinja, mhux il-biċċa, id-dinja Alla minn pusta da vista tiegħu minħabba d-dem ta' Kristu jsejħilhom uliedu. Imma huma peress li għadhom ma ċettawx, ma jistax jesperjenzaw li Alla tjara. Għalhekk meta jiena u inti naċċetta l-Kristu fil-ħajja tiegħi, id-dem tiegħu jidħol għalija quddiem Alla u dak li ilu lesta lija mill-inqas 2000 sena jibda jaħdem u jopera f'ħajti. Għalhekk inti l-lejla jekk qatt ma milt il-Kristu Ġesu sidek u s-Salvatur ta' ħajtek, il-lejla huwa ċans li inti bħalma jgħidu bl-Ingliż get on with the program. Get on with the program. Hallelujah. L-ewwel Pietru kapitlu 1. Aħna nissejħu qaddisin. Tafu li l-Bibja tgħidlek li aħna l-Kristjani nissejħu qaddisin? Per eżempju, l-ewwel Pietru kapitlu 1 vers 1 u 2. Pietru apostolu ta' Ġesu Kristu lil dawk li qegħdin jgħixu mxerda bħala pellegrini f'Pontu fil-Galazja, fil-Kappadoċja, fl-Asja u jkunu mraxxin bid-dem ta' Kristu lilkom. Grazzja u slim bil-kotra. Halleluja. Minħabba d-dem ta' Kristu jiena għandi l-imħabba eterna tal-Alla. Minħabba d-dem ta' Kristu jiena naf li anke nisbalja u Alla mhux ħajċħadni għax Alla qal ma jistax jiċħadni lil nifsu għax l-ewwel Timotju kapitlu 2 vers 13 tgħidlek hekk, skużawni, it-tieni Timotju kapitlu 2 vers 13. Kristu x'jiġifieri da? X'jiġifieri? Għax inti llum ta' Kristu. Inti ta' Alla. Inti llum l-Ispirtu tal-Alla jgħammar fik. L-ewwel Korintin 16-17, waħda mill-iktar skritturi favoriti tiegħi tgħidlek, meta inti sirt ta' Kristu, sirt ħaġa waħda mal-Ispirtu ta' Alla. Għalhekk ma jistax jiġħdek lilek. Ma jistax iwarbek. Mamma mija tal-biża. Tal-biża kemm sabiħa. Ma once again, qed nippridka Vanġelu li jiena dan il-moħħ ma jistax jaraf kompletament. Nifmu sa ċertu punt, nemnu bla dubju, u rajtu jopera fil-ħajja tiegħi bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, imma dan il-moħħ ma jiflaħx għalih. Halleluja. Halleluja. Hekk tgħid fit-tieni Timotju 3 vers, pereżempju Lut kapitlu 13 vers 5. Tgħidlek Alla qatt ma jabbandonak, qatt ma jitilqek. Għaliex minħabba d-dem ta' Kristu. Per eżempju, morru fi ktib tal-Lut kapitlu 8. Isimgħu kemm sabiħ ħadd tuħdu pjaċir aħwa?
Halleluja. Xaħat tadu kif feq minn migranja issa stess. Il-qawwa tad-dem ta' Ġesu Kristu fejqek minn dik il-migranja issa stess. Min inti għalli dejk, fejn inti? Xaħat li kellek uġieħ kbir frasek għadu kem fejqek il-mulej, kem inti fejn inti għalli dejk dik il-persuna? Min inti dik il-persuna għalli dejk? Kellek uġieħ frasek, ġejta u dek bruġieħ kbir ta' rasek u għaddilek il-mulej, alleluja, rasek għadditlek. Fejn għalli dejk, tistħiċ, fejn inti? Grazzi mulej, xaħat wara, min intom, min inti, min dik il-persuna? Gloria l-mulej, inti sister, gloria lil-Ġesu, halleluja. Gloria lil-mulej, kun faħħar ismek Ġesu Kristu. Halleluja, oħrajn, xaħat kellek uġieħ hawnhekk. Għaw xaħat kellu uġieħ f'Mingbu. Kellek uġieħ f'Mingbek, kellek uġieħ fatti kien kbir, kienet tħossu ħafna dal-uġieħ. U dal-uġieħ telaq issa stess. Min kellu dak l-uġieħ fil-minkeb kien u telaqlek issa stess, issa telaq. M'għandekx iktar uġieħ iċċekkja l-minkeb, kellek uġieħ u telaq issa stess. Min inti? Il-qawwa tad-dem ta' Kristu għadu kif fejqek issa stess. Għal iċċekkja l-minkeb min inti? Min kellu dak l-uġieħ fil-minkeb? Għaw xaħat li kellek uġieħ fil-minkeb. Inti? Xaħat ieħor inti, brother? Inti kellek uġieħ għaw? Għawne? Għadu juġak issa? Telqek issa telaq? Kienet juġak ħafna? Kienet juġak ħafna? Olli idejk issa, olli idejk. Mux għat juġak xej? Verament? Telaq l-uġieħ kollu? Gloria lil-mulej, halleluja. Thank you, Jesus. Gloria lil-mulej. Mela, Lut kapitlu 8, malajr, morru għem. Lut 8. Lut 8 vers 10. Thank you, Jesus. Vers 10. Lut 8 vers 10. Immalla xsab xieċan fihom għalilom. Ara wasal ismin jgħid il-mulej li jiena nagħmel patt ġdid mad-dar ta' Izrael u mad-dar ta' Ġuda. Kulħadd jgħid ġdid. L-ewwa ġdid il-qadim x'għamel? Spiċċa. Dan ma jkunx bħal patt li kient għamilt ma' missrietom meta qbattom minn idhom biex noħroġhom mill-art tal-Eġittu, la darba huma ma baqgħux iżommu mal-patt tiegħi jiena wkoll tlaqthom jgħid il-mulej. Wow! Fit-testament il-qadim inti jekk kont kisser il-patt int kalla kien jitlaq. Għaliex ma jitilqekx illum allura? Ħankomplu naqrawha. Dan huwa l-patt li jiena qed nagħmel mad-dar ta' Iżrael. Wara dawk il-jiem qed jgħid il-mulej jisimgħu stess, isimgħu sew aħwa, isimgħu sew, għejt dik taħdek, jisimgħha sew. U dak taħdek. Wara dawk il-jiem jgħid il-mulej neqret il-liġijiet tiegħi, inqiegħed il-liġijiet tiegħi f'moħħhom u f'qalbhom niktibhom. U jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. Ma jagħmlux aktar, ma jgħalmux aktar wieħed li nsieħbu. U jiena għalihom fej? Fej? Intom qed taraw li qed naraw jien? Jiena nħenna għalihom meta? Mhux tal-ħażen daqallek. Waqt li qed tagħmel ħażen, Alla jiena għal ħanna lik xorta. X'inhi? Jiġifieri jien qed niffornika u inti qed tħanna lija dak il-ħin? Eżatt. Jien qed nidaj u inti qed tħanna lija? Iva. Jien qed nisraq u inti qed tħanna lija? Jien qed impalla żejjed u inti qed tħanna lija? Mhux ta' dnub għalek fid-dnub waqt li qed tagħmlu. Jien qed inħenna lik. Tidnejlek għaliex? Tidnejlek għaliex? Għax bħalma diġà għedna number 1 id-dem ta' Kristu huwa etern. Ftakar fit-testament il-qadim id-dem kien jiġi mrax darba fis-sena. Kull darba jiġi mġeddet il-patt. Dan il-patt ma ħajġi mġeddet qatt għax huwa etern. Għalhekk diġà ħafillek tadnu bit li ħatamel għada. Sewwa, jekk kien vera ta' Kristu. Sewwa, da mhux liċenzja biex inti issa tagħmel li trid u hija Alla jħenna lija. Da żgur li le. Anzi, jekk imbagħad taqra aktar qudiem titkellem kif aħna nridu nkunu qaddisa bħalma huwa qaddis. U ma nibqgħux nimxu skont il-ġibdet tal-ġisem ta' din id-dinja. Sewwa imma hawnhekk il-mulej jgħid
Jiena nħenna lihom fil-ħażen tagħhom u fid-nobietom ma niftakarx iżjed. Fid-nobietom ma niftakarx iżjed. Ħankompli naqralkom isimgħuha. U meta tkellem minn punt minn paġġ ġdid wara li dak ta' qabel, il-patt ta' qabel li kien bil-liġijiet bl-10 kmandamenti minn wieħed sa kollha kemm huma, il-liġijiet kollha tat-tempju, il-liġijiet kollha tas-sagrifiċċji, dak kien il-patt ta' qabel. Kien qadim, issa dak li jaqdim u jixxieħ ikun wasal biex jispiċċa. Jiena u inti m'għadniex taħt il-patt il-qadim. Illum il-ġurnata l-Bibja tgħidlek fi ktieb tal-Lut kapitlu 12 tgħidlek li d-dem ta' Kristu llum ħajjat ħenna lihom. Jiena qed nippritka dak li ma nifhimx. Teologikament nifmu, ma f'dan il-moħħ mhux qed nifmu. Kif jista' jkun? Xorta tħobbni. Kif jista' jkun xorta tħobbni? Qed ngħid għall-Kristjani hawn. Mhux għal kulħadd, għal min irriġetta l-Kristu. Għalhekk min irriġetta Kristu m'għandux tama. Ftakar li min irriġetta Kristu ħajħu dak li ħaqqu. Min aċċetta Kristu ħajħu dak li ma ħaqqux. Għalhekk jiena u inti nieħdu l-ġenna, il-ġenna mhux ħaqna. Il-ġenna dak li ġiet mogħti lilna bħala grazzja, bħala don. Halleluja. Glorja lilek Missi Qadis. Hekk jgħidilna fl-ewwel Korintin kapitlu 6 isimgħuha. Ħanitolbu dal-waqt eżiż aħwa. Ħanitolbu dal-waqt tibżawx. Isimgħuha kemm sabiħa. Kont ħallil, kont midaj, kont zini, kont idalatru, kont inx, kont. Illum id-dem ta' Kristu jagħmlek ġdid. Kellek marda, kellek saħta, kellek mamul. Id-dem ta' ħadd ma jidħlu għalina qudiem Alla. Blima dem? Bil-dem tal-qaddis? Tal-qaddisa? Qed ngħidlek laqqas jekk poġġi l-qaddisin u l-patruni kollha f'daqqa. Laqqas qatra waħda minnhom poġġihom kollha ma jistgħu jsalvaw laqqas persuna waħda. U qatra waħda ta' Kristu Ġesu tifdi. L-ewwel Korintin kapitlu 6. Ara waħwa. Oh, grazzi Ġesu. Vers 9, ma tafux l-inġusti ma jirtux is-saltna tal-Alla. La titqarqux, la żinja. Żinja dawk li jiġifieri jgħixu fid-dnub jagħmlu sess barra miż-żwieġ. La l-idolatri, l-idolatri dawk li huma l-idoli u xbijat. La l-adulteri, dawk li jmorru ma' nisa jew irġiel oħra barra miż-żwieġ. La l-effeminati, la l-omosessuali, da mhux Gordon Ġo Manxiet jgħidha. La l-ħallalin, la r-rajba, la skaren, la l-qassisa fuq in-nies, jiġri anke jekk tqassas fuq in-nies, daqshekk huwa gravi bħal kull dub ieħor. La ħattafa, daw l-ebda wieħed minnhom ma jirtu s-saltna tal-Alla. Daw kollha kemm aħna ta' hawn minna minnihom kollha da. U minn dawn kienu xi wħud minnkom isimgħuha. Għalhekk meta inti tgħix fi Kristu inti ma tekx issejjaħ midneb. Kontu tafu intom il-ġodda li fil-Bibja once li inti ssir Kristjan ma Alla ma jsejjaħlek iktar midneb. Għax aħna mdorrijin f'kultura x'aħna midinbin. Taf li m'għamilx midneb. Jiena qaddis nidneb, hemm differenza. Imma midneb m'għadniex. U għal dawk li huma ta' Kristu vera, Alla qatt ma jsejħilhom darb'oħra fl-Iskrittura midneb. Jsejħilhom qaddisa li jekk iridu xorta għadhom jidinbu. U Alla xorta jibqa' jħobba ma x'issa saru tiegħu, imma saru tiegħu minħabba d-dem ta' Kristu mhux huma tajba, imma x'Kristu huwa tajjeb. Amen. Halleluja. Ħankomplu isimgħu x'jgħid. Imma issa, kulħadd jgħid issa, tnaddaftu, kont, issa x'għamilt? Tnaddaft. Kont idaj, kont u droga, kont tixrob, kont il-aplob tal-azzart, kont poġġut, jew bil-wifqa, ma tagħmilx differenza. Halleluja. Għax jekk għandek il-Kristu issa Alla jarak differenti. Halleluja.
Issa int naddaft. Issa sirt qaddis. Issa ġejt il-ġustifikat. Fl-isem ta' Sidna Ġesu Kristu u bl-Ispirtu tal-Alla tagħna. Halleluja. Allura is-salla għalhekk issa ma hemmx iktar sagrifiċċju għad-nub għax is-salla m'għadux ħares lejn-nub. Għal dawk li intom lejla sparajt erba' kanuni ta' reliġjonijiet magħmula mill-bniedem. Il-purgatorju, per eżempju, xu ta' għadu li il-purgatorju ma ta' bnit mut mur il-purgatorju. Sanafti, li madnu palla, joqod, ipoġġi kemmek dbati għalih. Ma ta' għal, idnu bil-kolla tijak ħafirom lok, u labda għed minnu ma jiftakar fihom. Il-verin ta' ħadġa tmur il-post, għad irġa tfakkarom lu. Għed jgħidlek, issa ma jiftakarom xiktar. Għalek issa jaħlek għaddis. Somebody will catch it next year. Hallelujah. Dik hija l-kelma qaddisa tal-la eterna li ma jista' jmerja ħadd. Amen? Dik hija l-verità. Tidnejlek x'inhu l-purgatorju. Money, money, money. A way to make money for a bunch of poor souls. Flusek joġbok għal-qoddis jħallin tal-laħ mill-purgatorju. Jon kella xaħat, il-sena uħra ġifuqi. Għalli pastor, għalli għadni kem xallas sentej bil-qoddim għarruħ il-nanna. Miskina baqala sentej uħra zgurdi. Ara kif iridu jgħamlu skużi il-flus. Intom mux uqodix bil-flus. U zgurdi nix bil-flus. Ma skont il-kelma għaddi sadalla, mux għanqodni l-ek ħamudani għatoblok għarruħek il-purgatorju li ma jeżisti u għadma kien jeżisti. Għazga mela, mux għafja kull minn għandu naqqa common sense, jaf li daw laffajt bil-flus fit tħallas biex meċxijom. Imma mux għan għati wedek wedet folots. L-iskrittura Alla għandu sistema monetarja, finanzjarja fis-salna tissejjaħ deċma u offerta u la tombla u laqqas purgatorji. U laqqas intellaw il-lottu għal-bambin. Ma ke. Hello. Mela ġast ħlistu, għanna kif rajna mill-iskrittu li rajna. Li qabel inti kont tara l-alla bħala l-imħallef tijak. Issa sejjaħlu abba, missier, papa, daddy. Qabel kont ladu, issa sejjaħlu l-ħabib tijak. Qabel kien kont trik, għax jek tgħid l-iskrittura f'Efesini kapitlu 2, issa sar dak li jiddefendik. Qabel kien jakkużak bid-dnub, issa sar l-avukat tijak li jidħol għalik. Qabel kont ħanħallik waħdek, illum sar dak li jgħinek li dak helper, praise and worship team. Qabel ma kont kellek xej fismek, illum għandek wird kbir li huwa taħt ismek fi Kristu Ġesu. Qabel kont marit, illum huwa dak li jfejqek. Qabel kont mitluf, illum inti taraħ is-salvatur tiegħek. Qabel kont taraħ li mħallef u jtik dak li ħaqek, bħalma kien ħaqna kull wieħed minna. U kien jakkużak bid-dnub tiegħek għax id-dnub kien kontinwament kontra tiegħek. Illum, halleluja, madux jiġġudikak imħabba dnub, għax iskrittura tgħidlek kull min huwa fi Kristu issa m'hemmx iktar kundanna għalihom, halleluja. Rumani kapitlu 8 vers 1-2. Kif issa tara lilek innifsek? Issa nara li l-nifs kif jarani Alla. U forsi n-nies li ma jifmux, hekk ħajjgħidu, kif ħajdu issa? Inti min taħseb li int? M'għadniex naħseb, convint. Wrong question. Min jien illum? Min int illum? Għaddis fi Kristu. Iben Alla l-ħaj, ambasċatur ta' tama, ambasċatur ta' mħabba, ambasċatur tal-fejqan, ambasċatur ta' dawl, ambasċatur tal-għajnuna. Madnix iktar kondannat, madnix iktar ħati. Illum jina werrit fis-saltna, werrit ma' Kristu, u werrit tal-la nifsu, Rumani kapitlu 8 vers 17. U ħan ispiċċa bdi. Kif tara issa minħabba d-dem ta' Kristu lil ħadd ieħor?
Issa hawnhekk. Moħħkom hawn. Imħabba d-dem ta' Kristus sa kif nara l-ħadd ieħor? Number 1. Minħabba d-dem ta' Kristu li kontinwament skont Lut kapitlu 12, vers 24, kull jum jajjat, għax id-dem ta' Kristu għaliex jajjat, għax huwa ħaj, għandu vuċi, kull ħajja għandha vuċi. Ħniena, mercy. Meta deret il-ħniena ta' Kristu, meta deret il-ħniena ta' Alla, skont Titu kapitlu 3, vers 3-5, meta ġim xered id-dem ta' Kristu. Hemmhekk deret il-ħniena ta' Alla. Minħabba t-ħniena ta' Alla, il-bniedem li huwa inti ma taħmilx, ma nistax għalih, ma niżlux. Kemm minnkom ma kontux niżlun illum? Mhux illum, qabel kontu ma kontux niżlun, issa tallawni, kollha tallawni. Oli dejkom dawk li ma kontux niżluni, kunu onesti, halleluja. Ola, gloria al-mulej, kalla, kolla għamintkom li ma kontu taraw televizjon, liblu dak l-antipatku. Tara xamillek il-mulej u pattilek ġabbek hawn. It's okay, kienet il-ħnina talla. Gloria al-mulej. Imħabba d-dem ta' Kristu, naf li dak li weġġani, Alla iħobbu. Smajta di? Lil dak li weġġak, lil dak li għallek argument miegħu, lil dak li forsi offendik u għamillek inġustizzja, jina u inti f'moħna din il-karawota mhux ħanifmuha. Imma Alla jħobbu. Issa sejjer parts, issa ħantlaqleb. Alla jħobbu. Pero ħafna li għadhom marfux il-Kristu, ma jafux li Alla jħobbu. Jaħsbu li Alla huwa bojja, Alla huwa kontra tagħhom. Alla li talaqni, Alla li bat li l-mart. Aziz! Alla ma batlek lebda mart u laqqas li kugu jrid ma jistax. Tidnejlek għaliex. Appart id-dem ta' Kristu, għax Alla qatt ma kellu mart, u Alla dejjem jagħti minn dak li kellu, imħabba ħnina, maħfra, fejqan, halleluja. Dak li huwa sfortunat, ma jafx li huwa favoritu, jiena u inti rridu narawh permezz tad-dem ta' Kristu. Għalhekk kemm nivanġelizzaw, għalhekk aħna mmorru fuq ħabbejtek ta' television ta'. Għalhekk aħna nevanġelizzaw fit-toroq, għalhekk għandna l-YouTube channels, għalhekk. Taf għaliex? Biex id-dinja u Malta ssir taf li hemm Alla ħaj, iħobbok, ejja għandu ħalli dak kollu li għandek bżonn. Ifejjek, jaħilsek, jaħfillek nubietek, u jtik il-ħajda dejjem u janqek. U kisser il-gburija. Minħabba d-dem ta' Kristu. Illum aħna nistgħu nħarsu lejn ħadd ieħor b'umiltà imma nitħassarhom. Mhux bi gburija ngħid nitħassrek tagħlilek, xi kultant aħna forsi l-attitudni ma tkunx tajba jekk ngħidu hekk, imma b'umiltà u b'imħabba tal-Alla vera titħassarhom, bħalma Kristu tħassarhom minn fuq is-salib. Mister aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Id-dem ta' Kristu li naġġelna nħossu kompassjoni għal ħadd ieħor anke għal dawk li ma ħaqhomx jew aħna naħsbu li ma ħaqhomx. Għax id-dem ta' Kristu jġelna naraw mill-għajnejn ta' Kristu jġelna naraw mill-għajnejn permezz tad-dem li ġie mxered għalihom li għajjad ħenna lihom ibni. Ħenna lihom, ma jafux x'inhu ma jagħmlu, ħenna lihom. Aħna għandna nies fil-familja. Marjella taf x'inha ngħid. Li jagħmlu kollox biex jirritawk, joffenduk, jifsulek il-kallijiet idejquk. Ħenna lihom. Għax hemm id-dem ta' Kristu. Naħseb f'kull familja. Qabli inti dak li l-familja tiegħek qed jgħidu hekk fuq. Imma hemm id-dem ta' Kristu. U d-dem ta' Kristu xi jagħmel? Iġġelek tgħidilhom il-verità. Min iħobbok aħwa, għatta bodu,
Għax min uħobbok veru jgħidlek il-verità. U min jgħidlek il-verità, ozzu. Mux tadduraħ, ozzu. Għax dak iħobbok vera, għax mux għet ikkonsidra lilu, għet ikkonsidra bis lilek. Għara min jt jintoġob u jrid jirbaħ il-punti, ħajjgħidlek dak li tisma. Ma dak li jħobbok għalik, mux għali, jgħidlek il-verità. Għax jaf l-istess verità li ħelset lilu u għal-verità li jisaħles lilek. Halleluja. Illum, għajna tolbu. Għajna baxxu rasna. Għajdlu l-mulej għallimni mulej. Fakkarni kull-jum. Għax ħafna drabi ninsew. Għallimni kif bid-dem ta' Kristu jina nħares bajnej li ħattjora biħnina. Għalek jina nintaqa ma' aħwa. Għalek nintaqa ma' brother, ma' sister, ma' familji. Li anka nis li offenduni, jow joħduwa kontra tijaj, jow tex kem jamlu li deni fuq il-gazzetti, jow fuq. Nintaqa maħħom, taf għalix nintaqa maħħom. Għax nħanna li jom, għax ma jafux ħajat. Għax nistijom li salvaw. Nistijom li esperienzaw li mħabba tal-Missih. Jistijom li jkunu jafu li jem xaħat tuħobba manka waqt li kienu għat joffendu l-istess pastor li għat jidlom biex jisalvaw. Ma minti għalix tamelek. Għax doqt li mħabba tal-la permess għaddem ta' Kristu. U nishtiqek li forsi minti ħat tifimni ma nishtiq li inti id-duq l-istess mħabba. Li sawintu laqqasina ma konniex ħaqna ma malla oġbu li mħabba d-dem ta' ibnu Ġesu iħares lejk biħnina waqt li għed tidneb ħenna lik xorta. U l-lum tista' t-esperienza din il-mħabba, tista' t-esperienza din il-qawwa, tista' t-esperienza din il-ħajja ġdida fi Kristu. Kulħadd ibaxxi rasu jitlob jitkellem mal-mulej issa stess. Glorja lilek mulej. Jekk il-lejla kulħadd jibqa' rasu baxxuta bajnejh magħluqa. Jekk il-lejla l-mulej mislek qalbek. U tgħid li pastor, kelli bżonn nisma' din il-kelma. Jien żball jgħid. Jien għadnibt kontra Alla. Ħassejtni ipokritu. X'waqt li tnejt li nħobb l-Alla ma dnibt. Imma llum smajt li Alla xorta baqa' jħobbni waqt li kont qed nisbalja. Waqt li kont qed noffendih. Jew najru, jew najjar il-poplu tiegħu, xorta ħabni l-mulej dak il-ħin. Ma nistax nifhimha din l-maħabba din ħnina. Imma nixtieq esperjenza. Nixtieq esperjenza din ħajja. Dak kollha li intom idinaw il-lejla u għall-ewwel darba fil-ħajja tiegħek tgħidli pastor. Itlob għalija nixtieq ħajja ġdida. Ma nifhimx kollox, imma naf li għandi bżonn il-ħnina ta' Kristu. U din il-ħnina ġiet murija lili minħabba d-dem ta' Kristu Ġesu. U naf li llum minħabba d-dem ta' Kristu il-missieri ħares lejja bil-lum biħnina. Aziz brother, aziz oħt, il-lejla titlaqx minnaw qabel ma tagħmel deċiżjoni u tgħid il-mulej iva mulej. Għamel minni dak li trid int, illum iddeċidejt li nimxi miegħek. Ejja f'qalbi mulej, salvani, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek u għamel minni persuna ġdida. Ma tagħmel l-ebda differenza x'tip ta' background ġej minnu, jekk hux minn dnub, jekk hux minn lob tal-azzard, jekk mhux mid-da, jekk mhux mid-droga, jekk mhux mis-sesswalità perversa, ma tagħmel l-ebda differenza l-mulej għax il-mulej imħabba d-dem ta' ibnu Ġesu. Mhux imħabba fik minn inti, minħabba d-dem ta' ibnu Ġesu ħabbek xorta. U qed jagħtik iċ-ċans illum biex inti tibda tesperjenza din il-ħajja. Jekk inti kapaċi llum tkun umli u sinċir u tgħidli pastor illum nixtieq nibda ħajja ġdida mal-mulej u nixtieq nażel il-mulej biex jiġi f'ħajti u jsalvani ħa nitwiled minn ġdid. Nixtieq nesperjenza din il-maħabba, nixtieq nesperjenza din il-ħajja. Jekk dal-persuna hija int, illum ħa nitolbok xi ħaġa żgħira għal dak li ħafna l-mulej għamel għalina xi ħaġa żgħira. Tolli jdejk. Tgħidli pastor jiena irid nagħti ħajti lill-mulej illum. Min intom dak il-persuna jew persuni hawnhekk il-lejla tgħidli pastor itlob għalija llum nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu Kristu li tolbu jiġi f'ħajti
u jisalvani, olli dejk issa stess, min inti. Olli dejk Juan, grazzi Ġesu, min iktar. Tu, min iktar, grazzi Ġesu, min iktar. Tistħix, min iktar, olli dejkom, għaw oħrajn għet olli dejkom. Jekk inti dejk li pastorina min iżgur jekk kien is-salvat, min iżgur jekk kien għallum imut ħan salva jew min iżgur jekk ħaxħamur il-ġenna. Min iżgur jekk misqalla u ix missieri. Jekk jisejjaħ li xibni, ibnu. U nixtieq nkun żgur illum li jiena verament tiegħu biex billi nagħmel dan il-pass illum għall-ewwel darba f'ħajti. Jekk dal-persuna hija inti, tixtieq tkun żgur li inti dnubidek maħfura. Dnubidek jiġi maħsula bid-dem ta' Kristu. U dak kollu li għamilt ħażin fajneħ. Daqs li kieku qatt ma sar minħabba d-dem ta' Kristu. Jekk dal-persuna hija inti olli jdejk issa stess, min inti? Iktar, min iktar? U dak kollu li olli jdejk, olli jdejkom. Olli jdejk, min iktar? Grazzi mulej qaddis, min iktar? Oħrajn għad jollu jdejhom. Min iktar oħrajn għan wara? Min iktar? Olli jdejk, min iktar? Kulħadd iqum bil-wifqa. Daw kollha li intom ollejtu jdejkom, jew xtaqtu ollejt jdejku stħajt forsi. Intolbok biex inti tiġjaw qudiem ħajtolbu magħkom. Jekk inti għandek bżonn fejqan il-lejla, jew għandek bżonn tinħeles minn xi vizzju. Il-mulej illum iħenna għalik, jeħilsek u jfejqek. Oħroġ jew barra sa stess ħanitolbu għalik, ħanitlob miegħek issa stess. Ħanitolbu talba flimkien dak kollu li ollejtu jdejkom, jew xtaqtu ollejtu jdejk, oħroġ issa stess, malajr, uħorġu malajr. Għamel pass ġest għamilt umilta. Jekk inti l-lejla tiġi tibda ħajja ġdida mal-mulej, oħroġ issa stess, oħroġ, come on. Come on. Your throne. Jekk għandek bżonn fejqan, ejja issa li tolbok issa stess il-preżenza. Let your own into the arms of majesty. By your blood, I approach your throne. I'm coming home. Thank you, Jesus. The arms of majesty. Thank you, Jesus. Tkellmu mal-mulej aħwa, tkellmu mal-mulej. Faħru il-mulej bħal-issa. Ringrazzjaw. Tkellem mal-mulej, jekk hemm depression fil-ħajja tiegħek. Il-qawwa tad-dem ta' Kristu tkisser dik id-depressjoni. Glorja lilek mulej. As your home. Intercessor sejjew għat-talb. Korossa baba. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. This child shall live and not die, Lord. This child shall live and not die in the mighty name of Yeshua. I release the blood. I release the power of the blood of Jesus. I release the power of the blood. Hallelujah. Tkellmu mal-mulej aħwa. Kun infaħħar ismek mulej. Daw kollha li intom ġejtu l-lejla hawnhekk biex titolbu l-mulej biex jagħtikom ħajja ġdida. Olli dejkom lil-mulej. Olli dejkom lil-mulej. Il-mulej ħenna lik minħabba d-dem ta' Kristu. Il-mulej jagħtik ħajja ġdida minħabba d-dem għażiż ta' binu Ġesu. Il-mulej ma ġux iktar l-għadu tiegħek. Grazzi mulej. Grazzi missi. Gloria lilek mulej. Grazzi mulej. Kora sababa shaka. Ora sibaba katara. Kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek, jgħidu it-talba warajja minn qalbkom.
Mr. Addis. Ejda minn qalbek, Mr. Addis. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Grazzi ta' dem ta' Kristu. Illum mulej napplikata id-dem tijak mulej Ġesu fuq ħajti. Aħfil id-nubieti mulej. Kissar mi fuq ħajti Ġesu. Kull madmat, kull ħakma ta' dnub mulej Addis. Illum naraf li inti s-sidu s-salvatur tijaj. Inti s-salvatur tijaj ta' ħajti ta' ruħi mulej. Naddafni mid-nubit kolla tijaj mulej Addis. Inċedi ħajti li l-ek Ġesu. Għax permessijak biznis tan salva. Bid-dem bistijak jiena. Salvat mulej. Eja f'qalbi mulej. Imlini bl-Ispiritu Santu. Ikun infaħħar ismek Ġesu. Użani millum il-qoddim. Nemmen b'qalbi kolla. Li inti Ġesu li bentalla l-ħaj. Li inti s-sidu s-salvatur tijaj. Grazzi mulej. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu li inti mittalija fuq s-salib. Grazzi li inti fuq s-salib ħattidnu bit kolla tijaj. Kisser kull vizzju ħażin minn fuq mulej. Kisser kull saħta. Kisser kull mamul, kull marda kissira minn fuq mulej Addis. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret mulej. Mulej Addis id-dedika din it-tarbija li l-ek mulej. Grazzi mulej bil-qawwa tijak din it-tarbija jam fejqa. Nirrilizja l-qawwa ta' dem ta' Kristu fuq mulej. Din it-tarbija teħx u ma tmux fissem Ġesu Kristu. U teħx biex faħħar. U ta' dura li l-ek mulej. U xandar il-kobor tijak mulej Addis. Halleluja. Grazzi mulej nirrilizja l-ħajja tijak Ġesu fujam. Nirrilizja l-qawwa tal-miraklu tijak ta' dem tikreja Kristu mulej. Ġesu in the high. Niddedika din it-tarbija li l-ek mulej. Din it-tarbija tijak nikki dek minn fuq din it-tarbija ja xitan. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Inkisser kull saħta ta' ġenerazzjonijiet. Nikmanda li kull marda u komplikazzjoni titla' issa stess. Fissem Ġesu Kristu ta' Nazaret mulej. Mulej bil-ħabba d-dem tijak Ġesu. Din it-tarbija teħx mulej. Użab bħala strument għalik mulej fissem Kristu Ġesu. Halleluja. Grazzi Ġesu. X'ismu da tarbija? Andrea. Grazzi mulej ta' Andrea mulej. Niddedikaw l-Andrea li l-ek mulej. Andrea inti teħx u ma tmux. Andrea inti nfejja. Andrea l-anġu dal-mulej jasses madwarek. Kull marda u komplikazzjoni. Kull virus ikollu jitlaq, jiddizindegra bil-qawwa tijak Ġesu. Għal-glorja tijak Abba Missir. Grazzi tal-fejqan. Mulej, grazzi ta' dan il-miraklu. Ikun infaħħar ismek mulej. Faħru lil-mulej aħwa, halleluja. Horra da baba bassa da dara bassa. Horra ja bassiki lalaba. Ori dia mambaka ya siki adoro boka. Jesus. You are good, Lord. You are good, oh God. You are merciful, Jesus. You are merciful. Brothers and sisters, pray for these people who are on the front. Ħajtolbu ma'kom dawk li hemm wara.